415 il-ċittadin Malti ġabu d-divorzju minn barra minn Malta fl-aħħar 10 snin. L-Istat Malti permezz ta' liġi li għaddiet fl-1975 jirrikonoxxi divorzju mogħti minn pajjiż ieħor permezz ta' proċedura sempliċi. Il-proċedura hi li jieħu d-dokumenti neċessarji, ġeneralment ikun id-digriet tal-qorti jew tribunal minn fejn ikun qotjena id-divorzju, imur bih id-direttur antidirettur tar-Reġistru Pubbliku u hemmhekk jirreġistra d-divorzju tiegħu u jiġi rikonoxxut bħala divorzjat. Iżda l-istess dritt ċivili ma jeżistix għal Maltin li ma jistgħux iġibuh minn pajjiż ieħor. Il-possibiltajiet li għandha persuna sabiex iġib divorzju minn barra jiddependu mill-possibiltajiet ekonomiċi tal-persuna, kif ukoll mill-possibiltajiet li jkollha persuna sabiex tqatta' xi żmien tgħix barra. Tista' tmur tgħix ġo pajjiż stat membru tal-Unjoni Ewropea għal perjodu ta' sena, tottieni divorzju minn dak il-pajjiż, tiġi lura Malta u tirreġistrah mad-direttur tar-Reġistru Pubbliku. Is-sena li għaddiet kienet l-aktar sena li fiha persuni ġabu d-divorzju minn barra, total ta' 47 każ.